Fil-Parlament Joseph Muscat qal li Lorenz Gonzi abdika mir-responsabilità tiegħu għax meta nduna bis-sitwazzjoni fil-gvern tiegħu m'għamilx l-għażla illi jitlob vot ta' fiduċja. Huwa gvern ta' Prim Ministru tal-wait and see. Pajjiżna mhux wait and see għandu bżonn. Pajjiżna għandu bżonn azzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li pajjiżna għandu bżonn l-istabilità u mhux tmexxija ta' klikka ta' nies li qed jikkontrollaw is-sistema ta' Gonzi PN. Il-klikka dejjem tiċkien il-ħajġekjat lill Partit Nazzjonalista u lil dan il-gvern. Klikka illi sakemm iddaħħal lill Partit Nazzjonalista ġol ħajt aħna nikkummentaw dwarha bħala politiċi. Li ddaħħal lill pajjiż ġol ħajt le, hekk le għax issa qed jilagħbu bil-pajjiż. Issa qed jilagħbu bil-pajjiż. Semma alarms li kistret tant familji, loti tal-kuntratt skandaluż tal-BWSC, it-tkaxkir tas-saqaj fuq Smart City u l-proġett imħabbar imma qatt imwettaq tal-White Rocks. Iż-żieda fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma anki meta l-prezz taż-żejt kienet jonqos u żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa lill-membri tal-kabinett. Il-ħaddiema tal-Malta u t-Tarzna il qabel elezzjoni ingħataw garanzija ta' xogħol u llum spiċċaw kif spiċċaw. Joseph Muscat semma l-Ministru tar-Riżorsi li instab ħati li kiser drittijiet fundamentali mill-qorti u l-Ministru tal-Finanzi li baqa' fil-kariga minkejja dikjarazzjoni ta' kuntrattur li jagħmillu xogħol bi pjaċir fid-dar tiegħu. Raġunijiet oħra li jiġġustifikaw il-vot ta' sfiduċja huma l-mod ta' kif aġixxa l-Gvern fil-privatizzazzjoni tas-super yachts u l-mod kif il-klikka ta' Gonzi PN pruvat tivvittimizza persuni billi jkollhom aċċess għal dejta privata. Għadu ma sar xejn dwar il-liġi tal-whistleblower, il-liġi tal-IVF u r-riforma fil-kura primarja. Semma l-anarkija fil-ħabs u s-sitwazzjoni ta' bla drittijiet fil-qorti, il-mod kif il-gvern tratta l-sajjieda u dħul ta' piżijiet ta' aktar vat fuq it-turizmu. Qal il-miri tad-deficit għal sena wara l-oħra ma ntlaħqux u llum kwart tad-dejn ta' Malta star taħt it-tmexxija ta' Gonzi fl-aħħar 8 snin. In-naħa tal-gvern mhijiex bilanċ għall-poter. In-naħa tal-gvern fis-sakra tal-poter. U min ikun fis-sakra qasi jkoll jaf li qed jixrob. Ossessjoni ta' poter ta' kwart ta' seklu ta' arroganza. Joseph Muscat elenka sensiela sħiħa ta' raġunijiet li jiġġustifikaw il-vot ta' sfiduċja li resqet l-Oppożizzjoni.